kunu oġġettivi għandek raġun, diplomazija ti għu foka fuq diplomazija fejn sew relazzjonijiet mal kuba kif ukoll relazzjonijiet ma l-Iran, illi nridu niftakru il decades twal, illi jisib soluzzjoni, kompromess biex najdu biex ir relazzjonijiet bejn dal-pajjiżi u l istat Uniti jinbidlu jinbidlu drastatikament. Iżda inti ma tridx tħares biss Uh, lejn il-soċestri tħares u kol fejn u wirit uh, ċertu uh, realta li ta' konflitti, konflitti li sew fil-vant nofsani ba' sitwazzjoni għaddejn il-situazzjoni fl-Iraq, għalbet allar uh, kol ħat-etjara, xinu jieġi, il-situazzjoni fil-Sirja. Fi Fil-Sirja għandik il-popolazzjoni l-ekvivalenti għal-popolazzjoni ta' Malta li fl-axar snin in-qatlu. Il-fuq minn 500.000 rruħ in qatlu. Għandek miljoni oħra ta' nies bitċaw f'pajizi oħra, displaced persons. Għandek gwerra oħra għaddeja, miex ta' intensita' fil-Libja. Jġu fil-Mediterran sar ħafna ktar instabli. U responsabilta' tal-President tal-Istati Uniti, Iva, għax triti jgħu matriċ u ħad deċizjoni niftakru l-famuza lead from behind illi jena ħankum meċċej. illi ta' superpotenza right? Dik realtà. Li min jessan nkun u huwa għal mandat tiegħu illi ma jiġix involut f'gwerer il-mandat li taħl poplu Amerikana. Mbagħad tara l-konsegwenzi, l-instabilità żdiedet. Għandek ukoll l-emerġenza tal-famuża ISIS li ma kienx ħafna minn dal pajjiżi fejn rajnija fejn nafu li qegħdin illum. Jiġifieri biex nkunu oġġettivi, kellu track record ta' success, imma e fl-istess ħin ma inti ma tfokax fuq ukoll dal-problemi, dal-hotspots li ukoll kien responsabli għalihom.